Tina ħaġa hija meta nsibuha diffiċli biex inħobbu persuni li huma diffiċli nħobbuhom. Nissuġġerilek li titlob ħafna lill-Ispirtu Santu. Però mhux titlob lill-Ispirtu Santu għal xi miraklu. Fl-għarfien li San Pawl fl-ittra tiegħu Rumani kapitlu 5 vers 5 jgħidilna l-imħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Qaddis. Issa din hija ħabar vera tajba. Għax taf xi tfisser din ifisser illi l-imħabba ta' Alla, mela l-imħabba li bi Alla jħobbok, dina mhijiex barra minnek. Din tinsab ġewwa fik bil-grazzja tal-Ispirtu Alla tajilek. Ħanpoġġiha f'eżempju. Immaġina inti Ġesu jaqbad qalbu. U joħroġha minn ġo sidru u jpoġġiha ġo qalbek. Dak jiġifieri li maħabba Alla msawba fil-qlubna u jgħidlek issa isma' ħejden mur u ħobbi biha din. Mela mhix l-imħabba tiegħi, Ġesu tani l-imħabba tiegħu, għamlina għamilta fis-simboliżmu tal-qalb sabiex niftehmu. U jiena mmur u nħobb biha. Araw kemm sabiħ, ħantikom eżempju ieħor, jiena assumu m'iniex kapaċi nieħu nifs. Jiġi xi ħadd jagħtini il-pulmun tiegħu u jgħidli issa murħu nifs bil-pulmun tiegħi. U inti tmur tuħu nifs wara jagħmlulek transplant bil-pulmun tiegħu, pereżempju. F'dan is-sens l-imħabba tal-Alla msawba f'qlubna, jiġifieri l-imħabba li biha Alla jħobb lilek tajilek, mela int bħala nisrani eżis oħti. Nixtieq tirrealizza din il-qawwa li hemm ġewwa fik. Għax ħafna drabi aħna noqogħdu nduru fuq id-djufija tagħna. Noqogħdu nduru kemm aħna x'maħniex kapaċi nagħmlu. Ġifieri din tintaqgħu li se jgħidulek Fader żgur li le. Ma jistax ikun li jiena nħobb lura, żgur li le. U tifhimha li umanament tkun żgur li le, għax umanament tħossok maqbud f'xibka fil-veru sens tal-kelma li ma tistax toħroġ minnha. Meta mu speċjali f'qalbek ikollok emozzjonijiet ta' rabja, ta' vendetti, ta' tpattija u mhux qed nitkapriċ b'nies li kkawżhomlok vera fil-ħajja tiegħek, sfortunatament f'din tip ta' dinja ngħixu. Imma l-aħbar it-tajba hija li hemm way out. Hemm mod kif inti tista' toħroġ minn din in-nażba li mhijiex barra minnek qiegħda ġewwa fik. Daw is-sentimenti li tħoss fil-qalb tiegħek li jekk inti tinqabad il-sir tagħhom issir priġuniera tiegħek innifsek. L-emozzjoni tiegħek ikunu l-ħabs tiegħek. L-aħbar it-tajba hija li hemm din l-imħabba wkoll ġewwa fija li toħroġni minn innifsi li tagħtini l-libertà li l-imħabba li l-Ispirtu Santu tani. U din nixtieqkom temnuha eżisfuti. Għaliex aħna l-insara maħniex imsejħin biex ngħixu fil-jasar tal-mibeda li nistgħu nħossu ġol qalb tagħna. Maħniex imsejħin biex nħossuna hopeless biex narrendu lil nfusna li isna ma nistgħu nagħmlu xejn. Ċertament mhux qed ngħid f'persuni oħrajn, qed ngħid fiha nnifsi. Għax persuni oħrajn sistijej niġu għat-tielet tappa. Ma nippruvaw nibdlu lil ħadd. Xi drabi aħna nippruvaw nibdlu l-persuni sabiex aħna mbagħad inħossuna komdi li nħobbuhom. Kieku tiġri, well and good. Ħaġa tajba, mhijiex ħaġa ħażina, imma r-realtà tal-ħajja naqasina uritni li ma tiġrix. Ħafna drabi aħna rridu nitbidlu u mhux ħaddieħor u tista' ddum iżomm il-punt biex jitbiddel ħaddieħor għax int għandek raġun u jista' jkun li għandek raġun imma dak ifisser li ħanibqgħu dejjem aktar imbedin minn xulxin. Tistenniex li jitbiddel ħaddieħor biex inti tibda tħobbu. Ħaddieħor jitbiddel meta inti tħobbu. Jindi deċiżjoni li kont ħatta meta sirt saċerdot 4 snin ilu, mhux dejjem għexta tafux. Niprova, u vera nitlob il-Ġesu minn qalbi niprofa ngħixha, ma nsiba diffiċli jiena stess biex ngħixha f'ċerti ċirkostanzi. Però nemmina, minn kien għaddu fija tiegħi fiha. Nemmina, u nitnaqsam magħkom minn qalbi Jessuti. Għaliex nemmen li kelma Alla u nemmen li attitudni ta' Alla. U nemmen li fejn aħna dajfin hemm il-qawwa tal-immu li taħdem fina nkella aħna x'insara aħna. Aħna maħniex insara biex ngħixu ħajja tajba, le. Aħna nsara biex ngħixu bil-qawwa u l-grazzja ta' Alla, iva. Għalhekk aħna nsara. Mela anke f'daw iċ-ċirkustanzi ma nirrendux lilna nfusna u ninqaflu priġunieri tal-emozzjonijiet tagħna meta ġewwa fina hemm qawwa li hija akbar minnhom. L-imħabba tal-Ispirtu Santu imsawba fil-qlubna. Emmina din l-imħabba diġà rċevejta inti għandek bżonn tħallija taħdem ġewwa fik. Mela qedna diġà illi rridu noqogħdu fuq il-kelma, nitolbu il-grazzi tal-Ispirtu, ma nidlux persuni
imma nbidlu aħna. Ħaġa oħra hija eżistija li tista' tina hija l-Ewkaristija mqazza. Għaliex l-Ewkaristija mqazza eżistija jinkomplu norbot ma' dak li qed qabel li nirċievu d-don tal-Ispirtu. Fl-Ewkaristija Ġesu se jagħtik lilu nnifsu. Se jagħtik lilu nnifsu biex inti tkun tista' tħobb. Meta tilkom qabel eżempju, immaġin Ġesu jagħtik qalbu u jgħidlek isma' ħidi mur ħobbija. Fit-qarbin hekk jagħmel il-mulej. Meta tirċivi qed jagħtik lilu nnifsu qed jgħidlek issa mur ħobb. Mur aħseb bl-imħabba tiegħi kif naħseb jien. Aħna rridu eżisti meta nitqarbnu ejjew verament nitolbu daw it-tip ta' grazzi l-mulej Ġesu. U għalik tal-moment inti mulej għadna naqqasien għadna ma realizzajt naħseb fil-ħajja tiegħi anka minn kelli nqaddis kuljum. Verament l-intimità kbira li l-mulej jkun magħna f'dawk il-momenti u x'qawwa kbira hemm ġewwa fina, x'qed jaħdem ġewwa fina, bil-grazzja kbira ta' Alla. Allura eżisti nħeġġiġkom minn qalbi fit-qalbi nimqaddes ejjew flok nħallu das-sentimenti li jkun hemm ġewwa fina, d-diffikultajiet, ejjew verament nemnu. San Pawl jgħid illi r-rebħa fuq id-dinja hija l-fidi tagħna. Ir-rebħa fuq dawn iċ-ċirkustanzi eżisti hija l-fidi tagħna. Aħna l-insara realtà ta' fidi u din nixtieq nagħmel ħafna enfasi x'aħna rridu eżisti inġibu din il-bidla fid-dinja. Aħna rridu nġibu din il-bidla fid-dinja tal-lum. U jekk mhux ħanġibu aħna l-insara, min se jġiba? Mhux aħna għandna dell-esperjenza ta' Alla, mhux aħna għandna din il-qawwa tal-Ispirtu, mhux aħna għandna l-Kristu fl-Ewkaristija. Min? Id-dinja ħadd tingħalaq fiha nfisha. Id-dinja tkompli tingħalaq fil-limitazzjonijiet tagħha. Id-dinja tkompli tingħalaq f'dak li taħseb li hija taf u m'għandix qawwa li twettaq. Aħna għandna triq differenti eżistijej. U bħala nsar irdu nagħtu din it-toma differenti fil-kultura, fis-soċjetà, kull fejn inkunu. U l-Ewkaristija eżistijej verament tina l-qawwa dan Ġesu. Punti uħar eżistijej li jgħinna sabiex inħobbu il-mod diffiċli li nħobb huwa li naċċettaw li nkunu maħbuba. Tgħidu li di x'għandha x'taqsam, però għandha x'taqsam ħafna. Xi drabi aħna ma nħobbux għax ma naċċettawx min nħobbna. U ħadd ma jista' jagħti minn dak li m'għandux. Jekk inti ma tirċevix l-imħabba, kif tista' tagħtiha l-imħabba? ċerti nies għandhom problema li jħallu l-min iħobbhom. U xi drabi din tista' tkun il-problema tat-tajbin. Eżistijaj. Ħanaqsam magħkom esperjenza darba minnhom kellna l-ġeneral tagħna Kabuċċini John Corriveau illi l madux ġenerali l huwa off. U niftakar meta kien għadu kif ġie mill-airport kont il-Kunvent il-Furjana għadni dak ismin u kif ġi il-qajtu preparajt li xi kull ħaġa oħra. Hemm minnhom dan ġar fuq għalli Hayden, yes father, għalli learn to be served. U ħasadni għal-moment, jiena kont qed naqdih, kont kontent biex nagħmlu welcome, għalli learn to be served. Li poġġi bil-qiegħda ħalli min jaqdik. U qed taxxirid jitbiha. Però fil-qudiem mir-riflessjoni tiegħi tallimt. Jekk ma tħallix min iħobbok, dejjem trittati, qatt mitless li tirċievi minn ħaddieħor mhux f'sens ta' egoiżmu ta' imma f'sens ta' mħabba fraterna, ta' qda vera ta' bejnietna. Jien ma nistax nagħti. Jekk ma nirċevix, jien ma nistax nagħti. U nix nagħmel mistoqsija. Aħna l-imħabba tal-Alla qegħdin nirċevuha, jew dejjem qegħdin nippruvaw inħobbu l-Alla. It-talba tiegħek hija dejjem mulej għamel li nħobbok, jew mulej ħallini inħallik tħobbni. Hemm bżonn eżistijaj meta nsibuha diffiċli biex inħobbu ċertu nies, hemm bżonn inħallu l-Alla jħobbna aktar. Ħalli bl-imħabba li għatina nkunu stunatu għalilhom, imma rridu naċċettaw li l-mulej hija toħobna. Ħaġa oħra eżistijaj meta tiġi biex tħobb persuni li huma diffiċli, nixtieq tagħmel riflessjoni. Xi kuntant jista' jiġrilek li dak li qed tara diffiċli li tħobb fil-persuna l-oħra, fir-realtà huma xi ħaġa li tkun qiegħda fik. Tkun qiegħda fik b'mod differenti, forsi mhux bl-istess mod, imma tkun pereżempju naf xi ħadd jista' verament idejqek għax huwa fitt f'xi ħaġa fejna fina iffissat li ma jridx karti fuq l-iskrivanija fuq il-post tax-xogħol u fir-realtà inti fitt fuq xi ħaġa oħra. Hija l-fittaġni li ddejqek imma u fitt f'ħaġa inti fitt xi oħra u s-probabbli tkun għadek ma ċċettajx dik ir-realtà fik, allura tkun qed titfaqqa fuq ħadd ieħor. Hija xi ħaġa li tiġri diversi drabi fina l-bnedmin. Allura meta ssiba diffiċli għamel din mistoqsija ħadd ieħor li qed insiba diffiċli miegħu.
x'qiegħed jgħidli dwar innifsi, mhux dwaru, għax it-tendenza tagħna ħafna drabi tkun niġġudikaw u nifqu fuq il-persuna l-oħra. Ma jista' jkun illi dak qed jgħidli xi ħaġa dwari, jekk jien pereżempju m'iniex naċċetta il-dak il-dik għax rasa jibsa. Kif tgħid tajjeb? Jista' jkun li fil-verità li jien rasi jibsa u kif ngħid jien tajjeb forsi mhux fuq il-xlon se nisboħ il-kamra, imma forsi fuq il-kulur tal-karozza. Ġifieri fuq xi ħaġa oħra, imma tkun attitudni fija li forsi bejnietna ta' anke jien inkun qed nieħu paċenzja bija nnifsi. Ġifieri